Eluf ta' nies biħġarhom attendew għall-ewwel jum tal-Air Show Internazzjonali ta' Malta, wirja spettakolari ta' ajruplani minn 10 pajjiżi differenti: ir-Repubblika Ċeka, l-Eġittu, il-Ġermanja, l-Italja, l-Polonja, Spanja, Svizzera, l-Istati Uniti u ovvjament Malta. L-Air Show imur lura sa mis-sena 1993 u kompla jikber sena wara oħra biex illum sar appuntament annwali kull Settembru. U bla dubju avveniment bħal dan ġibet leħ numru sabiħ ta' ajruplani ta' kull tip, fosthom fighters, ajruplani ta' trasport, oħrajn li jintużaw tfittxija marittima u helikopters fost oħrajn. Il-Forzi Armati ta' Malta saħansitra għamlu preżentazzjoni ta' kif isir is-salvataġġ ta' persuni permezz tal-helikopters. Tkellimna ma' piloti u soldati li spjegawna dwar l-ajruplani tagħhom. Fosthom spikka l-ajruplan Ġermaniż P3C Orion li qabel kien jintuża tfittxija tas submarines kif spjegalna l-kapitan Logutenent Marco Panache. So it's not only the submarine hunting anymore. We are doing patrols in the Red Sea, in the Horn of Africa, doing off the Somali coast, finding pirates and everything. Mill-Forzi Armati Taljani ltqajna mal-Maġġur Ġennaro Civitillo li għal darba darbtejn kien involut fis-salvataġġ ta' persuni fl-Afganistan u li spjegalna dwar l-operat ta' helikopters Taljani fiż-żona tas Search and Rescue Maltija. We use this helicopter here in Malta for the search and rescue. So it's a multi-purpose. We can use for a medevac, transportation, or for lift off any person that in an emergency situation. L-ispettaklu jkompli matul il-jum tal-ħadd biktar titjiriet spettakolari fosthom dawk tant mistennija tar-Red Arrows jew tal-freċċe trikolori, wirjiet li jiġbdu lejhom dilettanti u ammiraturi mill-pajjiż kollu.